Issuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Min qatt kellu jgħidli li wara dażbin kollu ma nismax kelli nisma' anke x'inhu għaddej fil-kmama ta' ħdejja. Forsi tgħiduli ejja fl-affar mhux tajjeb li qed tisma' imma ma kontx naf għal fiex kondi Però biex tifhmuni aħjar irridu mmorru għal dakinhar tal-esplużjoni. Bil-lest, issa kemm imorru fuq il-post, nafas il-mobile, fum, u tieħu. Kosux kif sirna, kollox bil-Wi-Fi, bil-Instagram, bil-followers. U tista' tagħmel li trid. Issa immaġina ikolli follower vera jimxi warajja bid-daqqa ta' pollintih kif inġizzu li jispiċċa l-signal jibda jisimgħu signal lost. All right, issa hija murrollija. X'nagħmel nħu xaħat miegħi? Le tiħu l-ħadd. Alright, fidi tlaqti. Anzi, aħjar tiħu xi ħadd. Diri tiddeċiedi mill-ewwel vera toġobni fik, il-min ħanieħu. Ara, għax jekk ma tiħu l-ħadd miegħek, ma jkun hemm profita xejn. Ħadd ma jista' jwaħħal fejna li hemm aħna wara l-bomba. Eżatt, l-intelligenza hekk tgħidlek. Imma mhux tajjeb hekk ta. Jiena rrid li l-weli jkun involut. Għax iktar ma jkun involut, ma jkunx jista' jirrifjuta meta qabdu xi ħaġa. Qed tifhem? Naħseb jien ignorantax ma fimx xejn. Ara m'hemmx tifhem, aqbad il-weli, jew il-Fader Robert u ħodhom miegħek biex jagħmlu l-bomba. U xi karozza tiegħek. Għajdu ġib il-van. Ma ngħid il-willi jew. Dispjaċini d-dejt marret lek kif marret, qatt ma bsart li għatmur lek ekku. M'hemmx tagħmel Fader. Int m'għandekx taqsam wara kollox. Naf. U s-soħtu kif fissat li emmeri u jien għandna xi affari, m'hemm xejn minnu Fader, issa jien Fader naħlef lek ta' ħaqdara. Iqaf, mhux fil-knisja, toqgħodx taħlif li fil-knisja. Mhux il-knisja, mhux il-basement taħt il-knisja. Ma xorta bħalissa sagrament u l-affarijiet kollha nagħmlu ma' wisfer minn għalina din hija l-knisja. Fader, ħankelmek ixof fil-qrar tajjeb. Ma billix ħaġa biex tgħidli tal-qrar. Benedixti. Issa jiena. Emmeri toġobni ta' volja jien qiegħed moħħtok iżżewweġ ta'. Għax mhux maqgħuda tik bħal oħtok tik. Imma tiġġebbet sal-muzzarella. Iva ja ħassra wil. Qudiemi qed tgħidhom dawn l-affarijiet. Jien saċerdot. Tiddaħħalha f'moħħok di, sax titkellem kif trid. Għandek raġun. Imma jiena għalija inti mhux Fader il-Bobby. Imbagħad il-ħadd qassejs u jisu ntfilek kollox. Mela mhux hekk. Ifimni jiena jekk tiġi tfajla ħelwa, ngħidu nħoss. Vera hija. Kont toġobni. Joġbok in-nisa? Ma joġbunix in-nisa affarijiet dawn. Dik l-aħħar wieħed frisk li badlilpini fuq il-WhatsApp. Le, jekk talpini ma rridx nara x'nittina ta' żgur. Mill-mera filmja u Ma rridx nara. Santisma. M'għandix reception. Aħjar. Issa nibqgħu nħarsu lejk sakemm noħorġu barra minn hawnhekk mill-basement u mqarri kollejk bar waħda u tara x'qed tagħmel mhux mal-bar imma ma nix Fader ej. Xejn nistennew. Xejn mhux iwieġeb ta'. Mela prova l-Fader. Il-Fader. Jienu l-Fader wieħedna. X'se jagħmel ħabes fuq hekk jew? U dak fuq wara tpoġġih bħat tfal. Ejja mela, itfawġu l-babysit. Ejja ċempillu. Ara, jiena naħseb illi titterġa' takwista l-fiduċja fiha. Issa mhux se jkun
Faċli, imma ma tistax taqta' qalbek. U jem mux ħanaqtaħħa, fader, għax jena l-Willy. U where there's a Willy, there's a way. Grazie tal-li tajt il-kuraġġ. Ejja raw. Li, memx għalfej, memx għalfej. Fader, come and get. Memx għalfej. Come and get it. Ħalli, ara ma jfetel, iqaf! Ara ma tidax, fader. U jien ma nidax, ħasra. Ekki messu, jida jissa u koll. Werriċ li sar, fader. Berik li fader. Mo, kon imbirek ibni uħuda doppja, ha? Mo. Kappillan, il-Willy mux iħatsef. U min qiegħed sew f'din dinja? Min qiegħed sew? Ħadd mu qiegħed sew, hu min Ugo, ma jismax. Detta daqqu l-11. U vera ma jismax, Isma, qed narak bil-mobile. Inti qed ikollok reception hawn Le, niprofa mill-ewwel bla reception jgħat. Xej, taqqas da meti wieġeb. Għax ma t-provax il-daka u l-ħabib taħħom. U daka u li għandu dik xaġa stramba u d-dim ġo iċċu xismu bħalissa. Il-pinej, xaġa stramba. Dak forklifter għandu mux imnieħer. Prova li l-tejt. Prova, u xinu, daw kolla pezza wahda ta' kolla mdefsin samniħerom daw. U jekk jiddeffess impinita, deffess sal-Australia l-kum bimnieħru. Ara, Munġu, għaw taħdem. Mux imbarazzandek, mux tagħmel? PR nagħmel ma. Kemm il-darba ngħidlek biex ma toqgħodx titkellem ħażin meta jkun hawn ommok. PR tfisser. Il-lerġajt, għal xejn tgħidlek. Xi ġmilaw, jiġifieri hawnhekk toqgħod il-Prim Ministru. Iva, ma ħjar tqum minn hemm. Għax jekk tidħol il-Prim Ministru ma toħux pjaċir li poġġejt fuq is-siġġu tagħha. Ġifieri ma toħux pjaċir, mela mhux bil-vot tiegħi telgħet hawnhekk u qiegħda f'dan is-siġġu għandi liet li noqgħod hawnhekk ukoll. Teknikament, naħseb għandek raġun. Dejjem ikolli raġun. Ma xorta ħjar tqum minn hemm, ma ħasra għandi xi affarijiet hawnhekk. Ivana, min Ivana? Hello, Ivana. Ġib ħankellem majja, ġib ħankellem majja. Xi girlfriend? Le, mhux girlfriend. Se tagħmilli nanna. Lex nanna, laqqas nanna ma ħanamlek. Inti xi gej jew? Laqqas gej, minix gej, ma. Ħanuħu telefonata. Hello. All right. Hello, Battu. Msek ma taqblux imniħer bħal dak, iktarx m'għandekx minn fejn taqblu. Pini, isma, l-estex nofsi oħra ġejja lik. Taddi għalija? Ujdi la jiva jibni b'dak li bnieħer minn se jieħduk. Nofsi oħra, ma xbħalissi jgħet xogħol ma nistax nitlaq. Lek kull lestax biex xebba l-intik, anka neputijiet nimljon bil-Black Eyes. Lesti. Ġejja jien. Neputijiet, sabiħ. Ok, ġej, immur għal-van tal-Willy, ok? Ġol-van tal-Willy ġej ix-xogħol. Ħajt li komdu dak il-van. Ma, ħu paċenzja u għamil li pjaċir toqgħodx tgħidli x'għamilt jew x'tagħmel mal-Willy għax qed niddardar. Għandek raġun ibni, skużani. Biex noqogħdu nitkellmu naqra fuq ix-xogħol kif tqatta l-ġurnata hawnhekk. La niġu lura tajjeb u nitkellmu. Imma bħalissa sa dan it-tant tmiss u tagħmel xejn, għamil pjaċir. Xejrajt mela zista titlaq inti. Nista' mmur dawra tal-belt jiena wkoll. Jarma l-monti bħallum. Ma nafx għaliex. Jekk jarma l-monti, jarma Johnny hux. Johnny minnu? Issa Johnny. Minni vera raġel armat. Bye. Johnny, ma nafx minnu. Wis anqas. Missieri, il-mami, sports, ma tamilx, imma tiġri. Tridni tawa ftit jien. Kemm indefsa, ix-xogħol tiħin min jaf jagħmlu, alla volja. Di toqgħod l-ħwieda fuq imnieħrek int. Hopp, emmi ħirġa. Issa tiegħek ċans sidbijiet. U mbagħad dak il-basket li tliq tuħu minn ġolvan, mor u tlaqula mal-bib.
x'kien ngħidlek? X'fih il-basket? Taħħa, kemm inti defsa tħobb id-depes imniħlek fejn ma jasekx. Xejn ma fih dak. Sorry. Kemm tieħdu hemm int? Itlaq. Bil-ma! Ejja la. U issa x'ħan għamlu? Xejn, issa. Kemm nafaż il-buttuna u jibda il-Fireworks Festival. Da kif għafas biex jisplodi jem u splodajem? Il-basket kien hemm ieħor bħalu fil-van. U qlibtom. Ma kif ma tinqala xejn. Mux jina, minnħaddin li ser qed jgħidu. Ma lejja, tlaq, ħajja. Jgħid nagħmel kafe u niġi. X'kafe, ejja, tlaq nissa. Għanġi bittorli tmija li intal jista' jkun. Ħajja. Ejja, fl-aħħar wasanna. Irranġana li ħorja. Seta ta' nis-serena ta'. Kas-serena ħalli għaddar. X'ħad jagħmel id-darmi u s-sirena? Għax dak kellu parti tal-80s u għal ħajżomma ħadd tagħmel effett sabiħ. Bis-sereta hija l-aħħar nies wasanna ġeta laq kulħadd. Ma għandkomx ħaġlu rżuni l-ħor fejnijiet. Tibdilix fuq li ħor mem ta' kemm munjurant kif għajjeni. Kif titkellem fuq u dak ħabib tiegħi. Dan kas serju ta' dan kas ta' bomba ta' Għalfejn tħarsu lejja bomba vera l-bieraħ kilter kif dak missieri nagħmel bih, imma mhux jiena kont. boċċu issa mhux ħin innek ta'. Tri li qed boċċu. Bejni u bejnek inti l-boċċu. X'inhu jagħmel? Nitroglycerin dan. Bil-forsi minn għamel il-bomba professjonali. Mem, taf xed naħseb. Dik il-mara li qed iċċempel tagħmel ir-rapporti li tipprovoka ċuha mid-dar. Taħseb li huma relatati? Min relatati dik il-mara l-madam? Ma nafx dik tiġi minnek. Dak għal-kas qed jgħid. Ekku, għal-każ. Jiena nemmel li hemm xi konnessjoni bejnietom. L-aħjar ħaġa nagħmlu lassa mad-dar. Imma nek għandek xi lejla ħassara għax ġej xi lejl twil, eh? Le, xa ma ħassar xejn jiena il-lejl għandi l-berdej tat-tifla. Hemm xi nħassru? Tifla, mhux tifel għandek jien. Tifla qed jien? U jaħi jisma' jiena mhux noqgħodx bil-lejla badni l-bruda. Ħajlek x'nagħmlu, issa ħana nitilqu ndabru rasna l-hemmhekk u mbagħad jiġi Felix ma jdiru b'xejn u joqgħod assawu fil-każ. Aha. Tħobbu għal sieħbek. Tajjeb għalik mem. Fidek Graham. Ta' min kien il-vantejtu? Għas il-number plate ma sibna. Mela, dan il-pipe. Inċin ta' mela. Fjakkajtu, il-mara ġib biex ħaġa xnikol ix-xogħol. Intix ħatmut bil-ġuħ. Ara, ix-kontet ngħid. Dal-pipe. U Ivana right hand tiegħu. Jie ħasra ma naqbduhom f'xi żball. Hemm bżonn insibu l-konnessjoni bejnietom it-tnejn. Enġa kiltu. Ejwa, ruċċi biċċa. Le, umma dak ħajftħek. Hemm xi ħaġa nieqsa ma ta'. It-tifel. X'tifel? It-tifel tal-pipe. Mela l-pipe għandu tifel. Mela. Dik mela. Immorru nsegwu t-tifel, forsi wassalna xi ħaġa. Ejja, ġib il-kamera ħammorru. Isma' jiena dun qagħdej Felix taw rintuħ xi ħaġa minn iskim kif kemm għandu ġuħ dak. Minna għaddaw il-naċ. Għadli bżon ftit zeba biex nisbaħ is-saqaf tal-knisja. Ejja, mela, għajdli kemm għandek bżonn. U li 300 kollox. Tal-lajla rridu. Tajjaċ. Issa fil-każ nagħmellek ċek ta' 2000. 300 għaż-żeba.
100 żommhom għalik u l-bqija ara kif tagħmel u rranġa rċevuta u tihom li kex lili. Sewa. Imma kappellan hekk mhux infottu qegħdin. X'infottu jien il-kappellan ta' jien ħanfotti, imma nsettati li żema teżant. Ma tal-gazin issa taf inti, il-kurja mhux se tħallini nħallat l-affarijiet minn tal-Knisja għalma tal-gazin. Allura hekk fuq il-qaddis jgħin il-ieħor, fimtni? Mela issa mur, issa mbagħad nagħmellek iċ-ċekk. Mu, kun imbierek ibni. Għaw, isu miexi x-xogħol fil-Knisja u Fader Robert. Iwa, inti meta taħseb li ħajkunu lesti x-xogħlijiet fuq fil-Knisja ta' fuq? Ferħan anka jien. Issa jkunu lesti. Meta jkunu lesti, Fader Robert. L-importanti li jkunu lesti x-xogħlijiet. Sal-festa, dik l-importanti. Ismaw, qed nara ismaw xi ħaġa nieqsa. Tajt inniżlu Sant'Antni. Ħadd niżel l-istatwa ta' Sant'Antni minn hemm fuq. Ix nagħmel allura nħallihem fuq. Għaż-żebax kull waħda inħallihem jaqra ż-żebaġ ġo fih. Isma, Ugo, mur u niżel Sant'Antni. All right, fejdi. Mur. Intaħseb xemek? U inti dejjem hekk sejjer? Inti dejjem hekk sejjer? Dejjem tiddubita fin-nies inti. Dak femek, dak taħseb jemnek, dak taħseb hekk il-ħin kollu, mhux bil-fors inti, mhux bil-fors bniedem tqabbiżielu inti ta'. Jien qabbiżilek, jien qabbiżilek mhux hekk. U wara ma tajjaġ ta'. U wara ma tidajx. Jien ma nidajx. Fred! Frejm. Kellek raġun, Fred. Il-Willy musu bajħed rid daqs kemm kont qed naħseb jiena. Għandi suspett li qed imur jiltaqa' ma' dik ma' Anne-Marie. Sorry, imma jien aklek, dak żgura taħawad. Ma tant spiċċajna tajjeb, Spiċċajt anke keċċejtu mid-dar. Però xorta nixtieq li għalissa jiena u inti żommu l-bot. Xatlu biex iġiblek lilek. L-istatwa ta' Sant'Antni. U x'ġablek? Il-tank tal-ilma mill-gazin. Jaw, spiegajtu li ħażin. Itlob għalina bambin. L-oktopus. Għadda kemm konna qed nitkellmu fuqek jiena u Fredrik. Konna qed ngħidu come sej bene. Mela, tu il-miljor. Simply the best, driver and bodyguard. Vera, 2 in 1. Allura, peress li tu il-miljor, adesso paga miljor, adesso 1,500. Imma peress li bodyguard, 3,000. Eżatt, għax vera tajjeb. Kif tgħidu eżatt? Sigura, tħossa sigura. Si, sigura. Hemmu, dak it-tifel tal-pajp. Ejwa, dak u jħassar fakarni fil dakon zaħir. Laqqas irid nemmen xi darba kont tifel żgħir int. Dik minni. Di ma nafiex il-tifla mux mir-raħal naħseb. Issa kemm m'għandux xi girlfriend. Jiena kont tqajt magħha tal-mara tiegħi il-Youth Center. Ejja? Mela, konna nagħmlu l-pageancy kienet ir-raj kont Pink Panther. Pink Panther x'għandu x'jaqsam? Eżatt, m'għandhomx jaqsmu flimkien, imma għalhekk kienna dik il-connection għax opposite attract jgħidu. Dik it-tifla tal-madam. It-tifla tal-madam? Kif jista' jkun? Kif ngħid jien kif jista' jkun? Kif jista' jkun dak it-tifla tal-madam u t-tifel tal-pajħbib? Dak qed irġgħu flimkien. Le, mhux għalhekk qed ngħidlek kif jista' jkun il-madam għandha tfal. Jaf x'ħad tagħmel kif tkun taf li qed joħorġu flimkien it-tifla tagħha u t-tifel tal-pajħ. Barra jiet seret, naraħ minn hawn. Tajjaċ, mela ħadtu fuq nejk jew. X'inhu ta' nejk? Dik il-bomba xejn mu nisma'. Emija tara, papa lu ħajġi.
Anzi, zom, papa xej, ara ma jarafniex. Għax dik weddi, it-tifla ispettura, dak it-tifel noqtlin. Emmu, wasal il-pipe. Emma, għawek għaw bidu ta' xaġa tinten, eh? Iva, jiena xat nuża il-toilet il-ġdid li d-dubbajna tal-camping. Intom il-qraba? Ifimni, u għandu familja, jien, isni missieru. Jek da jisu missieru, jien ommu. U int, xinti tagħmel? Insomma, mhux hekk għalli biex nagħmel. U din kemm ilha fuqek il-kondizzjoni? U issa jiena niftakar fejn kont fl-elezzjoni. U wara li operani, bdejt nisma' kollox. Anka fil-kamra ta' ħdejja. U dak li mhux suppost bdejt nisma'. Ej, ma widintejn xejn minn dan isma'. Hela, Willy. Fejjat. Aħna, provajna nagħmlu dik il-bomba lill-anzjana. U bizban qollejna l-van tiegħek. Issa ġejt mifana hawnhekk. Forsi jagħmlu xi ħaġa. Forsi terġa' tibda tisma' terġa'. Il-berġa? Mela l-berġa għamlu tessit tal-widnejn? Willy, ejja law, ħanaw kif ħanħorġu dik l-anzjana. Għax jiġi x'niġri, dan it-torri irid intellaw hemm. Tħabbel rasek xi, sur pipe. Ħansibu mezziħor. Għara, mal-ewwel ħanibdew nagħmlu kemm il-bini battal nieħru minnu grofun. Dak kollu minn imnieħrek.